Nisallem l-ikum il-telespettaturi ta' Xejk il-program Local Engel li kun maħna ta' kull ġimgħa jirġa' jkun magħkom għal din il-ġimgħa wkoll għadem kun nhar ta' erba' fil-9 nofsa fl-għaxija b'ribidissu nissieb tfissija u nofsa wara nofsinhar. Inqagħdu għana wkoll permezz tal-Facebook page tagħna fejn hemmhekk naġġornawkom ukoll anke bl-intervisti li saru ġimgħa l-oħra u fosorajn nitfgħu diversi post dwar artisti lokali li jkunu ħarġu music videos partikolari jew singles biex ikopru wkoll inżommukom informati fuq ix-xena lokali b'dak kollu li jkun qed jiġri bħalissa. Fl-ewwel intervista, fl-ewwel parti ta' dan il-programm ser ikollna li Janice Mangion. Kif inti l-ewwel nett? Hello, all right, mhux ħażin. Grazzi anzi tal-istedina tiegħek. Grazzi ħafna tal-li ġejt għal din intervista li sena nagħmlulek. Tista' tgħid li kull kantant jew kantant bla dubju jkollu dak l-istili partikolari li joqtuh l-iktar li jinspiraw ħafna. X'inhu huma tiegħek l-iktar li jinspirawk? Jiena taġobna ħafna l-mużika soul. Qiegħda wkoll mal-anime gospel choir, ġifieri aħna soul music inkantaw. Inħobb ħafna artisti bħala Adele, Beyoncé, fil-fatt vera nirreferi ħafna lihom ħafna anke fil-karriera mużikali tiegħi bħala stil ukoll. Għatena li għedha parti wkoll minn grupp ta' nies fl-anime gospel choir, ġifieri hija xi ħaġa sabiħa li tintaqa' ma' dawk in-nies kollha u fl-istess kien bi-preċiżjoni wkoll waqt li tkun għadin f'xi okkażjoni partikolari kulħadd tista' tgħid joġob l-istil li jintom tkantaw. Ġifieri kif inhi l-esperjenza hemmhekk magħhom? Issa naħseb illi 4 snin u nofs naħseb. Hija esperjenza differenti minn meta tkun solista. Jirek jedi ħafna studio, rehearsals flimkien, anka biex tidra l-persuna, biex noħorġu dejjem prodott perfett. Għax aħna dejjem dak it-tir tagħna li fejn immorru l-allu daw. Inti biex toħorġ dak il-prodott dejjem ikun hemm ħidma minn wara għaddejja, n-nies ma jkunux jafu, m'aħna nkunu għaddejjem b'ħafna rehearsals u hemm biex noħorġu dejjem preċiżjoni. Eżatt, kulħadd jipprovaj. Għax hawn min jgħidlek eżempju mhux kor u hija ma jimpurtax. Imma għalhekk noħorġu differenti minn gruppi oħra, għax ikun hemm ħafna rehearsals minn wara. Kif bdiet iża l-karriera tiegħek? Kif tista' tibda? Jiena l-karriera tiegħi kienet bdiet meta kelli 12-il sena ilha naqassa. Kont bdejt hekk kont insegwi l-Eurovision, dak iż-żmien kont għandni tifla żgħira. U l-mami għattirat nibda nkanta. U dik qasemnitni. U minn dak iż-żmien law jisni bqajt għaddejja. Kont għaddejt fil-programm l-Sfida, konna nkantaw, nisfnu, nirreċtaw. Dik kienet qisha l-bidu tal-karriera tiegħi. U minn dak iż-żmien law jisni bqajt għaddejja. Fil-fatt fl-2011 kont ħatsem fil-KKI. Lid-deska Eternità. Kienet esperjenza differenti oħra, dak kont klassifikajt fit-tielet post. Kienet esperjenza sabiħa, kienet l-ewwel esperjenza tiegħi li kont tipo f'livell nazzjonali kont klassifikajt kont tipo rbaħt dek. Hija songa l-qalbi ħafna, fetħitla ħafna bibien oħra, għax minn hemmhekk imbagħad anke kont għaddejt għall-Eurovision fl-2012. Issa kull esperjenza tieħu xi ħaġa differenti minnha dik. Kellek ukoll opportunità li tuħu sem fil-mod ta' hit song contest. Eżatt, iva. Okkażjoni oħra li. Jiena kull esperjenza u kull forsi kull song li noħroġ jew kull materjal ġiet li nagħmel dejjem isek titgħallem minnu. Avolja inti tkun imdorri, però dejjem toħroġ ħaġa ġdida. Inti dejjem toħroġ ħaġa fejn inti ħadd tista' tibni fuqha jew inkella. Tej tara l-allu minn dal-prodott darb'oħra nista' nagħmel xi ħaġa aħjar eżempju, jew nista' noħroġ proġett differenti li tista' tolqot li xi ħadd ieħor jew hekk. Kellek ukoll disk oħra bil-Malti darba fl-Anja tal-Poplu irrid ngħix. Ija. Daw id-diski tal-Anja tal-Poplu wkollha jkollhom it-tema tagħhom u kollha. Jew tema soċjali. Eżattament. X'kienet din id-diska? Dik kien ikkuntat Jani Deo Grek. U ħid kif niftakar kellu qalu li għandi song tipo vera tajba għalik. U kont smajta u kienu tgħu ġbitni laqtitni mill-ewwel u għattilhom iva mela naħdmu fuqha. U marret anke tajjeb fl-Anja tal-Poplu kienet għaddiet u kont fil-finali. Kienet għal qalbi ħafna kellha tema ovvjament fuq
tipo biex ma naqtawx qalbna fil-ħajja anke jekk f'każijiet ta' mart u hekk, tipo irrid ngħix naħseb pożittiv. Hekk. Hemm esperjenza oħra. Differenti. Diġa semmejt inha l-Eurovision, kellek l-esperjenza li l-esperjenza fl-2012, kellek id-diska While Her Eyes Still Glow. Esperjenza li kull kantant li jixtieq jidħol ukoll ma l-aħħar finalisti. Kif kienet l-esperjenza hemmhekk fil-Eurovision? Meta kont ħadd l-aħbar li intażilt. Kont ħatta hekk vera kont fraħtu għax naħseb kulħadd kull kantant min ikun qed jirrefer dik ix-xena mużikali. Kont ħatta sorpriża kbira. Kont għadni ġdida, ma kontx kont għadni li bdejt fil-karriera mużikali tiegħi. Kont mort tajjeb ħafna, kont ħadd feedback kbir ħafna anke mill-kantanti stess tal-festival niftakar. Hekk u dik għalija li jirrikonoxxi kantanti ħor bħalek, naħseb l-ikbar achievement li jista' jkollok. Kont ukoll backing vocalist ma Kevin. Ma Kevin Borch, Iva. Kelli na esperjenzi l-hemm u l-hawn, Iva. Kif għatlek, kollha differenti. Eżempju bħala backing vocal tkun iktar relax, mhux bħal meta tkun solista. Tkun iktar vera tkun focus, ċorta ma tkun iktar moħħok kwiet mhux bħal meta tkun solista. Bella dubju. Ċorta jkun. Kollok ħafna affarijiet għaddejja minn moħħok jien li għaddejt minnha. Ċorta ovvjament ikun hemm rehearsals minn qabel biex inti tintaqa' mal-kantant. Dik dejjem mela. U importanti li tintaqgħu kontinwament biex imbagħad toħorġu prodott tagħkom. Se nitkellmu issa fuq din is-sena, għax din is-sena kellek l-opportunità li toħroġ id-diska tiegħek ġdida Burning. Iva. Forsi tkellimna aktar fid-dettall fuq din id-diska. Dis-sena ħdimt ħafna flimkien mal-PR tiegħi u l-manager Mark, nixtieq nsellimlu minn hawnhekk u ngħidlu grazzi ħafna tal-għajnuna li ilu ħafna jaħdem miegħi biex intejjeb il-karriera tiegħi mużikali. Waħdek hija diffiċli ħafna biex tlaħaq. Jien ngħid għalija waħdi ma jirnexxilix għax tant kemm jien impenjata li bil-fors għandi bżonn għajnuna tiegħu u minn hawnhekk vera ningrazzjak wassani biex nagħmel ħafna affarijiet. Dis-sena ħdimna fuq single ġdida Burning hija l-qalbi ħafna konna sena naħdmu fuqha. Ħdimniha flimkien ma' Elton Zarb u Emil Kalleja Bejlis u ma' żewġ min-nies li ħadd pjaċir ħafna naħdem magħhom ħafna down to earth dik importanti naħseb. Hija kanzonetta li fetħitli anke bibin ġodda anke flimkien mal-PR tiegħi. Sirt intqajt ma' nix ġodda wkoll, ħdimna wkoll fuq il-lyric video li hija tal-qalbi ħafna. Għamilna jisu kważi 4 xhur naħseb naħdmu fuq. Intlaqtet ħafna tajjeb mill-pubbliku u dika importanti. Fatt kont se nsaqsik fuqek, intlaqas tajjeb ukoll kemm Malta u tista' tgħid inha tagħti airplay ukoll fl-Olanda u xejn. Eżatt, inha tagħti airplay fl-Olanda ma' Jurgen niftakar. Nixtieq qed nipprova aktar u iktar, fil-fatt nirringrazzja aktar li llum il-qajtni għal-programm tijak, napprezza ħafna. Grazzi li l-ek tal-li ġejt. Fil-fatt, sen naraw il-lyric video li sen nitkellmu aktar fil-dettall fuq u ovvjament nitkellmu aktar ma' Janice Mangion biex inkomplu l-intervista magħha waqt il-programm Local Angle għallum. You with all my heart.
Għada għam segwejna dan il-lirik video minant Janice Mangion Burnin. Dan il-lirik video għettena li il-ek tandem fuq u għada u l-axħar il-baxur. Xinu il-proċess biex dit-intaqa ma' n-nis, taraw l-idejat, kif ħarġet l-ideja li tuħol u l-lirik video. X'involva? Dik kienet l-ewwel esperjenza tiegħi li noħloq din l-idea tal-lirik video. Illum il-ġurnata tisiru iktar komuni. L-ewwel tkellimt mal-PR ovvjament u ddeċidejna li ħanħorġu l-lirik video. Mbagħad tkellimna ma' nies li ħsibna li stajna noħorġu dak il-prodott li xtaqna. Tkellimt ma' Angie u ħriġna bil-lirik video Burnin. Ovvjament, il-komunikazzjoni tajba ħafna bej il-da u jisu ħdbrejni ħflimkien. Pero mill-ewwel ftemna jisna xridna, ma tantx kien hemm dibattiti fejda, għax instemat is-song u jisu ħareġ mill-ewwel l-idea fej irid imur il-lirik video. Imma hekk għall-qalbi ħafna. Fil-bidu tal-intervista semmejna uħud mill-festivals u attivitajiet oħra li attendejt. Imma x'inhu huma l-aktar affarijiet li tagħmel qabel ma titla' fuq l-istejġ tara quddiemek dak il-pubbliku biex inti ovvjament toħroġ il-100% tiegħek? Jiena relax ħafna. Iktar milli noħroġ qudiem fuq l-istejġ dak il-ħin, iktar il-preparament li nkun għamilt qabel. Jekk inħossni preparata tipo along the way, tipo qabel ma nkun ħa nitla' on stage, ma nsib l-ebda problema li ħankun eċċetata u hekk. Basta nkun preparata qabel ħa noħroġ on stage. Tiġrieli xi kultant darba li mmula u li nkun eċċetata hekk, imma all right. Nitkellmu issa dwar il-proġetti tiegħek, se tispiċċa din is-sena. Fit tal-ġimgħat ora u se nibdew is-sena 2017. Se nistennew minn għandek, għandek xi pjanijiet li tixtieq tagħmilhom, targets li tixtieq tilħaq? Jiena nixtieq li għadni ma nafx is-sena d-dieħla, però qed nippjana nixtieq nibda naħdem fuq album tiegħi. Ħafna xogħol u biex insib naqra ċans dik dejjem il-problema tiegħi. Però eħe nixtieq nibda naħdem fuq materjal ġdid. Flimkien forsi anka manis differenti, għax dejjem kif għatlek l-ewwel, taħdem manis differenti tajjeb ukoll, għax dejjem toħroġ xogħol differenti. Eħe, ma qeda f'moħħi nixtieq naħdem fuq materjal ġdid. Naħseb nistennew forsi xi singel sena d-dieħla. Le, bla dubju. Minn ħadija proġekt. Il-xena lokali ilek issegwija ħafna ntqajt ma' ħafna kantanti kemm fi Eurovision, fi KKI, x'taħseb li qiegħda mixja l-mużika lokali, kif taħseb li qed tevolvi? Naħseb dal-aħħar qed tevolvi sew il-mużika Maltija jiena, ix-xena. Hemm iktar anke n-nies, naħseb il-pubbliku kif qed jilqgħu l-artisti Maltin. Mhux bħal qabel naħseb konna ntuħna qabissi, ħanejtek, pero llum il-ġurnata qed jiġu iktar apprezzati u da importanti ħafna għax mingħajr il-pubbliku ma nagħmlu xejn aħna. Iwa, huwa xi ħaġa importanti wkoll li tuża social media, Facebook, Twitter, llum il-ġurnata, grazzi għall-social media, nsiru nafu ċertu affarijiet li jagħmlu kantanti u kif taħseb li qed tgħinek dan b'dan il-mod? Is-social media kif qatt inti importanti ħafna. Fil-fatt anke jien u l-PR ħadimna ħafna fuqha dis-sena. Diġà kelli tipo kuntatti u però l-lum minajra ma tagħmel xejn. Social media, Facebook, kulħadd jużah. Bilkemm mhux iktar mit-television senna, kulħadd fuq illum. Għandi l-Facebook page tiegħi, għandi Twitter, għandi Instagram, fuq social media qiegħda naqa' mifruxa mhux ħażin. Jiffittxu Janice Mangion ovvjament ikunu jistgħu jagħmlu like jew anke tinqagħdu magħha wkoll permezz tal-social media wkoll Twitter, Instagram u anke Facebook. Forsi tgħidilna l-aħħar kummenti tiegħek biex intemmu l-intervista li kellna llum. Jiena nixtieq li s-sena d-dieħla kif għatlek diġà nkompli naħdem fuq xi materjal ġdid, għandi xi idejat diġà f'moħħi. Nixtieq anke forsi d-darba minn flok lyric video naħdmu music video. Eżatt, xi ħaġa differenti. Imma qed naħdmu fuqha, issa nżommu naqa'
Sigrit. Mela grazzi ħafna Janice tal-li ġejta l-intervista, pjaċirna mill-ek din l-intervista li kanna l-lum, u nawguralek għas-sena ġdida, mimlija u koll opportunitajiet u koll fix-xena mużikali. Nirgazzaw lil-Janice Mangion li kienet magħna fl-ewwel parti tal-programm Local Angle, jiena ser ikoll l-intervista ora kif nerġa' nirritorna waqt dan il-programm f'omek.